Merħba nilqawkom magħna Pape illum għat-tieni darba jkompli bil-programm li se jiddiskuti x-xitan f'reliġjonijiet differenti. Id-diskussjoni tagħna tkompli, il-mistiedna tagħna mill-ġdid fl-istudio bħal ġimgħa li għaddiet Lejk Ahmed Atif mill-komunità Ahmadija Musulmana f'Malta u Pastor Joseph Aġus li jirrappreżenta l-Knisja Pentekostali f'Malta. Mill-ġdid nilqawkom magħna. Il-ġimgħa li għaddiet trattajna diversi angoli fil-ħin limitat li għandna. Għal-benefiċċju ta' dawk it-telespettaturi li forsi ma qabdux l-ewwel parti mistoqsija li tellaqna mill-ġdid tad-diskussjoni tal-lejla. Fil-Knisja Pentekostali, il-xitan x'forma timmaġinaw, x'forom differenti jieħu x-xitan? U mbagħad l-istess mistoqsija li Latif ix-xitan jkandu xi forma jew sura differenti. Kif għadlek fl-ewwel programm, is-simboli li bihom naħna naraw il-xitan huwa mogħtija lilna mod divin miktubin fil-Bajbel. Mela jekk għandek serp, jekk għandek dragun, jekk għandek iljun, tieħu dak is-simboli biex inti tifhem il-karattru ta' Satana u kif jista' jaħdem kontra l-bnedmin. Barra s-simboli immaġinattivi li għandna fil-Bajbel. Jekk rajna serp għaliex jidħol fin minn taħt, jekk rajt il-jum xi ħaġa feroċi tista' tkun kattiva. Ġur l-eżempju li nġib dak iż-żmien biex in-nies biex wieħed jifhem bħal ma aħna nġibu eżempju biex nitkellmu, aħna normaltin ngħidu dakkel par-raġel għal xiex għax ikun forsi daqsxezzjoni ħażina. Feroċi. Feroċi u dal-affarijiet. Ġifieri dak il-mod aħna fil-Bajbel għandna daw it-tipo ta' images dwar biex jirrappreżentaw mhux biss lix-xitan imma anke lil-Alla u bniedem jirrelata. Eżatt, biex aħna nkun nistgħu nifhmu bil-mod uman tagħna. Bil-mod uman xiri Alla jgħidilna x'jista' jagħmel ix-xitan f'dan il-każ. Lejk, inti fir-reliġjon tiegħek il-figura tax-xitan x'forma jieħu? Jieħu l-forma tas-serp, jieħu l-forma tad-dragun tal-iljum, x'forma jieħu? Alla jgħid fil-Quran imqaddis li fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha, that God have revealed the ways of good and the ways of bad. And then he says that qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, that those who will follow the right ways, the way of good deeds, those will succeed. And those who will follow the way of bad deeds, they will lose. Għandu forma ma' xitan? I mean, Shaitan does not have any form according to Islamic teaching. That is a force which incites and invites us towards bad deeds. That force, or that is called devil, Shaitan. Temmu fil-forza tal-ħażen kif qed tajt inti għall-benefiċċju tat-telespettaturi jkun qed neqleb għal-lingwa Maltija illi l-forza tal-ħażen illi hi tirreferi għax-xitan f'dak l-aspett, imma ma temnux bix-xitan għandu forma ta' mejda jew xitan huwa poter. Kif ikeċċu x-xitan f'reliġjonijiet differenti? Din hija waħda mill-mistoqsijiet li se nkunu qed nagħmlu matul dan il-programm. George Peressa fil-parti li jmiss tad-dokumentarju tagħna. You're going to go. And I'm going to take this sword. I'm going to shove it right through you. Ir-rit tal-eżorċiżmu jiġifieri tkeċċija tax-xitan minn persuni li jkunu posseduti minnu u rit antik. Il-Knisja Nisranija mod speċjali dik-Kattolika għandha rit saħansitra fil-Mamudija b'mod simboliku għat-tkeċċija tad-demonju mit-trabi. Fost l-ordni minuri hemm dak appuntu tal-eżorċista. Iżda kif ġie konfermat mill-Konċilju ta' Trento, jagħmlu dan ir-rit nies kwalifikati u mqabbda mill-Knisja stess. Għalkemm norbtu dan ir-rit mal-Knisja Kattolika, reliġjoni oħra għandhom ukoll il-mod tagħhom ta' eżorċiżmu. Ir-reliġjon Ludija wkoll kellha sa mill-qedem ir-rit tal-eżorċiżmu fisser fil-kodba rabbiniċi. Kienu jemmnu li x-xitan jitkeċċa b'ħafna talb u joħroġ minn swaba tas-saqaj.
Fl-Islam, l-eżorċizmu jisir billi jaqraw siltiet mill-Quran l-aktar fejn Allah u mfaħħar. Ġili titleħħen l-azzan, is-sejħa talba tipika tal-Musulmani għax din tbeżza lill-ispirti mhux magħrufa, jiġifieri li xjatem. Nersqu aktar lejn il-Vant. Fl-Indja huwa l-Induiżmu li l-aktar jersa lejn tip ta' eżorċizmu. Fost l-erba' Vedas, kodba mqazza tal-Induiżmu, insibu ir-ritwali tal-maġija u l-misseru fil-ktib ta' Atharva Veda. Il-possessjoni minn spirti mhix meqjuża ħażina għal kollox, anzi, tista' tkun ħaġa pożittiva li tiġi bil-kastità u bir-rażna tal-ġisem, iżda il-persuna posseduta ma tifqaxi. Fil-ktib mistiku, poetiku, Bhagavad Gita nsibu kapitli li jgħinu l-bniedem maħkum minn spirti. Tradizzjonijiet oħra li jgħinu l-bniedem jeħles mill-ħakma tal-ispirti huma billi jsir il-kant tal-mantra, ħruq tal-inċens, speċjalment quddiem immaġini sagri. Fil-Buddiżmu hemm riti differenti skont fejn u kif u prattikat il-Buddiżmu. Imma bħala regola, il-Buddiżmu iqis l-eżorċiżmu bħala mezz simboliku kif il-bniedem jitnaddaf minn dak li huwa impur fih. Il-Protestanti konservattivi jemnu fl-eżistenza u fl-influenza negattiva tad-demonju għalkemm Luteru kien irriforma l-ktib tar-ritwal Ruman b'mod partikulari dwar l-eżorċiżmu. Iżda baqa' jżomm it-twemmin evanġeliku li l-bniedem jista' jkun maħkum bid-demonju u hemm bżonn ħafna tal biex il-bniedem jitnaddaf mill-possessjoni demonijaka. Fl-Istati Uniti fi żmienna wieħed mill-eżorċisti l-aktar magħrufa huwa l-predikatur evanġelista Bob Larson. Fl-Istati Uniti l-eżorċiżmu fost il-Protestanti huwa aktar eżerċitat minn dawk li fl-Istati Uniti huma meqjusa bħala fundamentalisti. Il-każ li nebbaħ il-ktieb u l-film The Exorcist u fadver, imma ġara fuq tifel. U l-ewwel eżorċiżmu fuqu sar minn Luteran li wara għadda l-każ f'idejn diversi Ġeżwiti. Il-veru eżorċiżmu iseħħ mhux biss meta d-demonju jħallel il-persuna maħkuma minnu, imma meta jistqar, kważi jaħlef, il-kobor tas-salvazzjoni ta' Kristu. Fil-fatt, il-kelma oriġinali Griega eżorċiżmu tfisser jien norbto bħalfa. Dak il-waqt tkun il-vera rebħa fuq ix-xitan u l-umiljazzjoni tiegħu. Mistoqsija ovvja li tiġi wara din il-parti tad-dokumentarju hija li jekk ir-reliġjonijiet li qegħdin niddiskutu llum f'dan il-programm jemnux li għandha ssir tkeċċija tax-xitan. Hija mistoqsija ovvja li se nagħmel lilkom ukoll, Pastor Joseph u anke lilek lajk. Fl-Aħmadija Musulmana, intom tagħmlu tkeċċija tax-xitan, tagħmlu eżorċiżmu? No, because as I explained earlier that it does not have any physical body. So we can only give a certain, if there is a physical disease, we give a physical medicine. But if the disease is spiritual, we have to give spiritual medicine. And spiritual medicine is that God says that you have to believe strongly in God. You have to believe in His teachings. We should be practicing His teachings, His commandments, those moral good values. If we are doing so, and we are praying regularly to God and seeking His forgiveness, His love, His pleasure, and we also seek refuge of Allah from Satan, that God always keeps us away from that bad deeds and evils. So that is the only remedies or we do. Otherwise, we do not believe that Satan or devil can enter in a human being. Although in some Asian countries and some African countries, they believe that jinn and spirit or Satan, they could enter in human beings. But that is totally a misconception. According to Islamic teachings, there is no
such power which could go into human being and occupies him and makes him to commit bad and tries to do. ħankun antipatika fil-mistoqsija tiegħi meta tara pereżempju tkun Malta u tara rit ta' eżorċiżmu għax jgħidu li daħal ix-xitan fi bniedem. X'tajt imma meta tara? If Titħassarhom il-min jemmen because dak I il-mod? have to express what I believe or what Islam says. Islam does not believe in that. I'm saying that there are some Muslims who believe. There are some. It comes from. There are some other religions they believe in that, but Islam does not believe, and Islam says there's no way of such ideas. Imma titbissem meta tara xejn bħal dawk jew No, fil-films because- pereżempju. No, because I do not. If somebody believes in certain thing, I don't want to offend anybody. I mean, if somebody not believes, judge that's his others. right. What I believe is, I think it's my right to express and believe in. And I do not say that why you are believing this and that. No, everybody has the right to believe what he finds Għandu good. għox nisimak titkellem dan il-mod, għax naħseb xi kultant anke bejnietna stess Malta meta tara kontroversi differenti, kważi nkunu pronti li minn istituzzjoni tikkundanna lill-oħra u kważi takkuża lil parti l-oħra li qed tagħmel xi ħaġa ħażina x'inħaltu l-affarijiet. U għandu No, għost I- li hemm dan ir-raġunament matur ta' diskussjoni u anke l-mod kif I believe that everybody has the right to believe and to express his ideas, his teachings, with a decent and polite way. We shouldn't offend each other. Why should we say that you are wrong, I'm right? No. Tell what you are and let other people decide or see what you are and what he is. So this is the best way because this will create peace and harmony. If we try to make others go down and we want to win ourselves, this is the way to destroy the peace. So we wish that always peace should come and harmony should come over. Pastor Joseph, jinteressana ħafna nkun naf fil-Knisja Pentakostali jekk jeżistix ir-rid ta' tkeċċija tax-xitan, xi jsir eżatt, isir eżorċiżmu jekk isir wara kollox. Wieħed mid-doni li l-Ispirtu Santu jagħti lill-Kristjan huwa awtorità fuq ix-xitan. Ġesu qabel ma telal fis-sema ta' awtorità lill-Knisja, sa l-Knisja hija l-bnedmin, mhux il-kleru separati mill-lajti. Sa ġifieri l-Knisja kull individwu li jemmen f'Ġesu Kristu li huwa s-Salvatur tal-bniedem. Mela, Ġesu qal f'ismi u semma l-affarijiet, waħda minnhom hija tkeċċu x-xjaten. Ġifieri hija parti regolari tal-ħajja Kristjana. Ma jfissirx li aħna kull ħaġa ħażina ħana naraw wara jdu fiha xitan qed tmur tkeċċi xitan minn kull min tara, però l-influwenza tax-xitan hija qawwija, tinħassu tara u fl-isem Ġesu Kristu dik l-influwenza jew titneħħa jew ikun hemm possession iva Ġifieri temnu bil-possessjoni biex nistabilixxu l-fatti fil-ħin. Jiena ma nistax ngħid li nemmen f'Ġesu Kristu u ma nemmenx fil-possession sa Ġesu Kristu tana sensiela ta' eżempji meta kien qiegħed fid-dinja kemm keċċa xjaten u Ġesu Kristu biss naraw ukoll li l-apposti għamlu dan ukoll. Ġifieri intom tagħmlu sezzjonijiet tal-apposta ta' eżorċiżmu. Hawn min jagħmel hekk, però Malta pereżempju f'dan l-aħħar 40 sena li lkom hawnhekk. Kemm kellkom riti? Ħana, din nagħmlu daqsxejn waħda ta' distinzjoni. Forsi inti qed titkellem hekk għax bil-background bħala Roman Cattoliku tal-affarijiet. Ma tistax tajt mara llum ħanamlu session nkeċċu xjaten, din ma teżistix. L-ewwel nies irid ikun hemm intuition biex nagħlek mill-Ispirtu Santu li jori kisma dak il-persuna għandu xitan ġo fih. Ma ħankun ċara, ġieli ġew quddiemek persuni illi pereżempju bdew il-mod kif jitkellmu b'vuċi, eċetera, l-imġiba tagħhom. Ġieli kellkom minnhom dal-każijiet. Iva, jiġu anke ġieli kien hemm każi li jiġu fil-Knisja tagħna u bil-reaction tagħhom tkun taf li dawn in-nies għandhom xitan. U meta tagħmlu r-riti ta' eżorċiżmu, ma nafx issejħu. Aħna ma nistax ngħidlu rit, għax rit ma nistax ngħidlu għax is-sempliċità kollha hija fisem imma kull ma hija fisem Ġesu Kristu.
Xi jsir eżatt imma f'dak Meta inti- il-mument li qed tkun qed tkeċċu x-xitan? Ara, jista' jsiru ħafna affarijiet. Ġeneralment ikun hemm reazzjoni minn dak il-persuna li minnu titkeċċa x-xitan. Ma titolbu fuq u intom. Iva, titlob fuq u ħafna drabi il-każijiet ikunu differenti. Ġeneralment tipprova dak il-bniedem tfehmu x'se jiġri. Tgħidlu isma' inti għandek xitan ġo fik jew għandek influenza fuqek li jiena ħa nitlob għalik biex din titlaq minnek. U t-talbija f'isem Ġesu Kristu. Kemm iltqajt ma' każijiet f'dawn l-aħħar? Ma nistax ngħid li ngħid ma' wieħed kuljum, però kien hemm numru sinifikanti anke nista' ngħidlek darba minnhom fuq karozza tal-linja. Fejn jiena Kien hemm ix-xitan f'karozza tal-linja. Fil-karozza tal-linja kien qed jimmanifesta ruħu permezz ta' persuna li niftakar dak iż-żmien kont imur minqassam fuljetti kont nitlak karozza tal-linja u ntihom fuljetti n-nies u dana jiena wtiela minn ma għadu laqqas bisrani jew beda jgħid kemm jiflaħ toħdu ix dik il-karta. Jiena bqajt nagħti dawn il-karti nqassam il-karti u l-mod ta' kif beda jaraġixxi dan ir-raġel ħarsa ta' wiċċu it-tension li bdejt nara il-mod ta' kif beda jħares lejja. Realizzajt u jiena ngħidlek baħni l-Ispirtu Santu li dan ir-raġel għandu xitan. U jiena kull ma għatlu f'isem Ġesu Kristu ħallih u oħroġ minnu. Issa għantik eżempju, tant nipprova nimmaġina li f'di xena, jekk xi ħadd ngħidu isma' ħudin għaliex hija XYZ. Gista tant ikun jemmen bil-maqlub li jirreġixxi li taqbiż tinga il-mod Mediterranju tagħna lura dak ifisser li hemm ix-xitan meta biss kelli ċans intih karta. Dan kien fuq wara tal-linja, wara jien kont għadni tiela. Ma jista' jkun għaxarfa tax-xena kis-soltu tqassam il-karti. Ma nafx jista' jkun. Għamla tal-avukat tax-xitan. Għamela, però nista' ngħidlek jien kif għad dak il-kliem, dan raġel telaq jiġri, personalment għadha tmiexja u qabeż minn fuq l-istaffa. U x'għamiltu dakinhar? Jena jek verità ma realizzax kon sorpriż tiġara hekk, però n-nies ta' fuq tal-kalza linja wieħed raġel partikolarment għalli ibqa' sejjer hekk. Ibqa' me dan ix-xogħol. Saqsejtek mistoqsija, tista' tagħtina figura ta' kemm rajtu, pereżempju f'dawn l-aħħar 15-il sena, pereżempju aħna kellna l-Marcello Ghirlando li saqsejn nieħdu l-istess mistoqsija u għal tul karriera ta' 15-il sena jekk iltaqa' ma' 4 każijiet. Verament kien hemm. Verament dik tajjeb, verament jiena nista' ngħidlek jien li jisru 20 sena. U naħseb nuża l-istess numru li nista' ngħid verament kien hemm possession. Għax nagħmlu differenza bejn dik li hija possession, ġi verament bniedem ix-xitan verament jgħixu fih, milli bniedem għandu oppression minn spirti ħżiena. F'Malta fl-modi u hemm min għadu jipprattika anke mhux bl-istess b'saħħa ta' qabel, kien hemm ir-riti fost l-oħrajn ta' tbaħħir illi nisa żebbġu mal-koruna jgħaddu bit-taġen biħwawar żebbuġ differenti u ibirku jkeċċu l-ispirti ħżiena mid-djar. Meta tara xi ħaġa inti? Jiena meta nara xi ħaġa konvint li ma tekeċċu l-ħadd. Anzi, jekk wieħed jistudja l-istorja sew jara li hija parti mir-ritwal sataniku dawn l-affarijiet u affarijiet tal-akkult. Il-Bibja hija ċara biex jitkeċċa xitan f'isem Ġesu Kristu, bla mbambierek u bla koruni u bla statwi ta' l-ebda qaddis l-isem ta' Ġesu Kristu. Ġur inti qed tgħid li min għamel hekk u min għadu jagħmel hekk huwa rit sataniku. Huwa akkult. Iva. Li kieku kelli nagħmel mistoqsija differenti. I would like to add something. Because when in the Holy Quran where the discussion between God and Satan was, and when Satan found that he was the cursed one, and then at that time he in the Holy Quran explained that he asked God that permit me so I could deceive your people and I could invite them and incite them towards bad and evil. At that time God says that Inna ibadi laysa laka alayhim sultan. That those ibadi means my people. God said that my people, you will not be having authority over them. So this is we believe that in ibadi God have explained. Although we are all God's people, we are all human beings, God have created us. But in ibadi, that my people, it says that those people who will be having great faith in me.
They will be obeying my laws. They will be practicing my teachings and commandments. On those people, the Satan will not be having any authority. He cannot overcome to them. And in the Holy Quran, God has explained the 3 different self-positions. The first says that the one who incites towards bad and evil. And the second is reproving self. In that, I mean, the first one, that your ego, your person self, it always incites you to do bad things. In the second one, I mean, which is the reproving self, whenever you are doing, try to do something bad, it tells you that this is bad, this is wrong, you shouldn't do it. So I mean, at that time you are reproving. And the final stage comes in that you are fully satisfied, your soul have achieved the final goal. At that time God says that those people who have gained this position, Allah Almighty says in Holy Quran that, yes, come and enter into my people. I mean, as I explained that what is the meaning of my people, that those who really love God and practice His teaching, and God says that come and enter into my people and enter into my paradise. I mean, that is the final position. So if we don't believe that there is a physical or that sort of forces which enter in human being, but we say that the devil which incites us towards bad, if we believe in God, if we are real people of God, as the word ibadi I explained, then Satan can never have any authority over us. Matul dan il-programm ċertament li intom it-telespettaturi tistgħu taraw bil-mod tradizzjonali minn fuq it-televiżjoni jew inkella minn fuq l-internet jekk tinsabu barra minn Malta pereżempju permezz tas-sit elettroniku dive.com illi jistrinja dan il-programm live kull nhar ta' tlieta u kull nhar ta' erba' dejjem fl-10:15. U dawk li jixtiequ jaraw dan il-programm repetizzjoni fil-kumdita ta' darhom fix-xhin tixtiequ intom tistgħu tagħmlu dan permezz tas-sit elettroniku dive.com fis-sezzjoni on demand. Pastor Joseph, jien għandi kurjożità partikolari meta kont qed nagħmel ir-riċerka sibt illi fil-Knisja Pentekostali hemm numru ta' ċrieki differenti li pereżempju jużaw ix-xitan fis-sessjonijiet tagħhom. Jużaw is-serp, il-figura tas-serp. Anke hemm snake handlers. Malta għandna minnhom dawn li jkun hemm is-serp waqt il-laqgħat tagħkom. Però naċċertak ħalli niklar daka kulħadd jieħu l-isem li jrid. Meta aħna qed ngħidu Pentecostal Church qed nitkellmu x'inhi classical jew Orthodox Pentecostal Church, li l-Pentecostal Church dejjem emnet dak li huwa emnet dejjem u kollhom kien. Dawk huma affarijiet li huma sects u m'għandniex letteralment xejn x'naqsmu magħhom bħala Pentecostal Church. Ma jgħidu li huma mill-Knisja Pentekostali. Imma jekk inti ħadara d-dottrini ta' x'inhu huma vera Pentecostals u tara x'jagħmlu daw ma jaqblux. Jekk tara pereżempju x'jiġri fl-Istati Uniti, letteralment kien hemm każijiet fejn dawn is-sriep attakkaw nies oħra, kien hemm nies illi nqatlu, kien hemm anke stati fl-Istati Uniti illi ddeċidew li daħlu liġi illi ma tistax tuża s-sriep għal dawn it-tip ta' sessjonijiet. Kien hemm biex keċċa xitan lill-libnu taħ jixrob laxtu pereżempju, maħna ma saqħ billi dawn jgħidu huma Pentekostali, aħna ma saqħ billi ma nix naqsmu magħhom aħna. Ġej kemm idejquk imma każijiet bħal dawn. Ħafna jdejquni. Forsi anke minn qed tisma' jgħid l-aħwa. Mhux lili biss, kull min għandu qalbu l-iskrittura ħajjgħidlek isma' dak aħna dak mhix tal-im tal-Bajbil, aħna m'għandniex naqsmu miegħu. Per eżempju, riċentament fl-Ulju tal-2008 fl-Istati Uniti saret sting operation, kienu arrestati kollox 10 persuni, inġabru 125 serp li letteralment jivvalenixxa lin-nies u dawn kienu konfiskati. Kien hemm sting operation ħidma undercover tal-pulizija kienet imlaqma twice shy din il-missjoni partikolari tal-pulizija. U kien hemm ukoll nies oħra pereżempju f'Tennessee marat fl-1995 illi mietet f'waħda minn dawn is-sezzjonijiet għaliex giddiba s-serp. Kien hemm tfal pereżempju. Pentecostal Church dawn l-affarijiet ma tagħmelhomx. Ġifieri ma nistax ngħidlek għal dawn in-nies, naf li jagħmluhom li jdejquni, naf li mihomx, again they are sects. Li kull ngħid li qegħdin fl-okkult, imma t-talim ta' Ġesu, t-talim tal-Apostli ngħidilniex biex nagħmlu dawk ir-ritwali.
Grazzi ħafna, għamiltu dan il-programm interessantissimu, nixtieq li għandna iktar ħin biex inkomplu nesploraw flimkien għaliex ċertament dan huwa vjaġġ illi meta tara il-modi differenti kif popli, ġenerazzjoni differenti ħarsu lix-xitan hemm xi ħaġa komuni li taqqat lil ħafna persuni minn inħares lejn is-suġġett minn angolu u minn ieħor. Grazzi ħafna lilkom il-ħidma tajba f'da kollu li tagħmlu, apprezzajt ħafna il-kontribut tiegħek Atif li segwejt bil-Malti il-mistoqsijiet kollha li saru tul dan il-programm nammirak għax kolmilek 3 snin f'Malta u tagħti eżempju xempju għal min verament irid jipprattika l-lingwa Maltija. Grazzi, kamilna gburin li hawn nies barranin li jsegwu dak li huwa Malti. Grazzi wkoll lilkom telespettaturi li joġobkom għal darb'oħra tkunu magħna hawnhekk għadha suġġett kompletament differenti, suġġett mill-aktar interessanti fejn se naraw ir-rabta li hemm bejn ix-xitan u l-qari tax-xorti. Il-lejli tajjeb.